F'din il-katekezi eżistijaj ser ninkomplu nirriflettu dwar il-ħidma tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħna. Speċjali qegħdin nirriflettu dwar l-Ispirtu Santu fit-tagħlim ta' Ġesu stess. Ġesu x'qalinna dwar l-Ispirtu Santu. Dan huwa aspett eżistijaj li jinawa ħafna l-qalbi għaliex l-għan tal-ħajja nisranija kif kien jgħid Qaddis Ortodoss San Serafin minn Sarov Russu, l-għan tal-ħajja nisranija u li nimtlew bl-Ispirtu Santu. U din jinsibuha eżistijaj fil-qalba tal-Atti tal-Apostli li l-esperjenza ewlenija tal-Knisja fit-Testament il-Ġdid hija Knisja mimlija bl-Ispirtu. Anka il-ktieb tal-Apokalissi jagħlaq bl-Ispirtu u l-Knisja flimkien jgħidu Maranatha, ejja mmur Ġesu. Il-Knisja profondament il-komunità nisranija hija l-post fejn aħna nagħmlu din l-esperjenza qawwija tal-Ispirtu tal-Alla li mhuwiex biss huwa magħna kif qalilna Ġesu imma huwa fina. U rajna diversi aspetti li Ġesu jallimna dwar l-Ispirtu Santu eżisti infakkarkom ftit rajna kif l-Ispirtu Santu huwa hekk id-don ta' Ġesu irxuxtat. Rajna l-weda li għamlilna Ġesu li ħanirċievu l-Ispirtu. Rajna l-bżonn li Ġesu jgħidilna biex nitolbu ħalli nimtlew bl-Ispirtu. Rajna l-bżonn li Ġesu jgħidilna biex aħna nitwieldu mill-ġdid mill-Ispirtu Santu. Ġesu batna namdu f'isem l-Ispirtu Santu. Rajna kif l-Ispirtu Santu jagħtina l-libertà bħala wlied Alla. Rajna kif l-Ispirtu jagħtina l-ħajja. Tkellimna fuq kif l-Ispirtu Santu jdibbisna bil-qawwa. Rajna dak li qalilna Ġesu ma jtqalilna li l-Ispirtu Santu huwa hu li jikkonvinċi d-dinja mid-dnub mod partikolari. Rajna kif l-Ispirtu Santu anke jfakkarna dak kollu li qalilna Ġesu. Illum ħankomplu b'aspett ieħor. Kif l-Ispirtu Santu eżisti jgħinna fil-persekuzzjoni. Ħa naqralkom ftitek xi siltiet illi Ġesu fil-Vanġelu ta' Mattew, ta' Marku u Luqa jgħidilna dwar l-Ispirtu Santu f'kuntest tal-persekuzzjoni. Imbagħad hekk nirriflettu ftit naraw fil-ħajja spiritwali tagħna dan xi jfisser. F'San Mattew kapitlu 10 vrut 19-20 Ġesu jgħidilna hekk: Iżda meta jerħukom f'idejhom, tinkwitawx ruħkom kif se titkellmu jew se tgħidu. Għax dak il-ħin stess jingħatalkom xi jkollkom tgħidu. Għax mhux intom tkunu li titkellmu, imma l-Ispirtu ta' Missierkom ikun qiegħed jitkellem permezz tagħkom. F'San Mark kapitlu 13 vers 11 imbagħad Ġesu jgħidilna hekk: U meta joħdukom biex jitilqukom f'idejhom, tinkwitawx ruħkom se tkunu se tgħidu, iżda tkellmu kif tkunu imnebħin dak il-ħin stess, għax mhux intom tkunu li titkellmu, imma l-Ispirtu Santu. U f'San Luqa kapitlu 12 minn vers 11 sa 12 jgħidilna hekk Ġesu: Meta joħdukom quddiem is-sinagogi u l-kapijiet u s-setat, toqgħodux tħabblu raskom kif sejrin twieġbu jew sejrin tgħidu, għax l-Ispirtu Santu jgħallimkom dak il-ħin stess x'għandkom tgħidu. Minn hawnhekk eżistijaj f'dan id-diskorsi ta' Ġesu li tliet Vanġeliċi nottiċi ta' Marku, Mattu u Luqa jagħtuna b'ftit differenzi minn xulxin imma fl-essenza l-qalba tagħhom huma l-istess f'din is-siltiet li qed naqra. Ġesu x'qed jgħidilna? U naħseb din il-kelma hija twali ħafna fi żminijietna. L-ewwel ħaġa Ġesu kien ħafna ċar li aħna bħala nsara, bħala dixxipli tiegħu sejrin ngħaddu mill-persekuzzjoni.
din eżistijaj kienet skantani kif Ġesu wedna l-persekuzzjoni. U aħna niskantaw illi nikunu persegwitati. Isu din il-weda ta' Ġesu, dan li Ġesu għalinna, ma nemnuwix. Meta nisimgħu argumenti jekk ngħidulhom ma ġifieri iktar ma tagħmel it-tajjeb iktar taqla fader. Iktar ma mmur il-knisja iktar jgħadduni biż-żmien. U ma fatti, malfejn niskantaw li jiġru. Meta Ġesu stess fetħinna għajnejna li daw l-affarijiet sejrin jiġru. Mela l-ewwel ħaġa li rid ngħid illi il-persekuzzjoni hija fatt. Il-persekuzzjoni se tiġri. Il-persekuzzjoni ħa tiġri. Stenna li inti tiġi persegwitat jekk inti qed timxi wara l-mulej fil-mixja tiegħek. Stenna illi se jgħadduk biż-żmien li sejrin iwaqqgħu kaċċajt. Stenna illi fuq il-post tax-xogħol għaliex int nisrani tista' telliflek anka il-progress tiegħek fuq ix-xogħol. Ma jtukx il-promotion għax għandek ċerta valuri nsara. Iva, daw iridu nistennuhom fi żminijiet neżistijaj li jaqtawk il-barra. Ġesu eżistijaj mhux biss wissiena b'mod ċar li ħaniġu persegwitati, imma Ġesu wkoll urina illi ħaniġu persegwitati anka minn ġewwa, u minn ġewwa qed nirreferi b'mod partikolari għal familji tagħna u qed nirreferi anka fih dan l-istess komunità. Nibdew mill-ewwel waħda mill-familji tagħna. Ġesu għalilna li jkunu omkom, missirijietkom u liedkom stess li jtellawkom l-qrat joħduha kontra tagħkom li jippersegwitawkom. U dan eżistir tagħmilha ċara li jippersegwitawna minħabba Ġesu mhux għax inkunu għamilna xi ħaġa aħna li jkun jistħoqilna l-ġustizzja xi drabi. Xi drabi eżisti bħalma fuq kollox dara l-Ġesu innifsu. Ġesu innifsu tgħidilna l-kelma taħla fil-Vanġir ta' San Mark. Rabatu stess ma sarux ta' disċipli tiegħu imma ħasbuh li telef moħħu. Ġesu ma kienx mifhum mill-qraba tiegħu. Din il-kelma tagħha. U anke aħna eżistej xi drabi anke minn ġewwa stess, minn nies ta' ġewwa, minn persuni illi aħna forsi nistennew illi jifhmuna, illi jifirħu bil-konverżjoni tagħna, illi jkunu huma stess, illi jibdew jagħmlulek il-bsaten fir-roti u jgħidulek li issa bdejt tiffissa u li issa too much u li issa ma tix tkun fundamentalista. Dawn huma diskorsi eżistijaj li jiġru li jingħadu. U r-raġuni hija sempliċi għaliex. Għaliex minn ma daqx il-Ġesu ma jafx jiġifieri tixtieq tgħix ħajja radikali fi Kristu. Jista' jkollok fil-familja tiegħek persuni li jmorru l-qudies tal-ħadd ukoll. Però qatt m'hemmx l-esperjenza ġenwina, profonda ta' Ġesu. Għadha fuq livell ta' rit, ta' obbligu. U allura kif inti tagħmel din l-esperjenza tal-mulej fejn fien flaqa ta' talb, f'mument ta' talb, f'irtir, f'ċirkostanza f'ħajtek, f'katekeżi li tisma'. Imbagħad tibdew jirawk li issa qed tiffissa, li issa qed tisseġera u tibda ċerta anka persekuzzjoni minn ġewwa. Għax il-Vanġelu eżistijaj nibżaw ngħixuh b'mod radikali, min jipprova jgħixu b'iktar radikalità, min il-mulej nebħu biex jgħixu b'ċerta radikalità, naraw li qiegħed jiffissa, li qiegħed jiskrupla. Eżistijaj din hija l-isfortuna illi xi drabi tant aħna ngħixu. Tant persuni jsibuhom hekk anke fil-familji tagħhom. Però hawnhekk eżistijaj Ġesu għedna li ħadd jiġri.
U mhux biss fil-familji, din tista' tiġri fil-komunità. Fil-komunità nisranija stess din tista' tiġri. Illi bħala nsara xi drabi aħna nippersegwitaw il-xulxin. Xi drabi nippersegwitaw il-xulxin bejn knisja u knisja, knejjes differenti. Kif nafu aħna nixu f'kuntest fejn ma teżistix biss anke f'Malta il-Knisja Kattolika, imma għandna espressjonijiet oħrajn ta' Kristjaneżmu illi naqblu f'ħafna affarijiet però ma naqblux f'kollox, u xi drabi anke faċilment nistgħu nispiċċjaw nippersegwitaw lil xulxin, nitajru bejnietna. Fi programmi ta' television, per eżempju, f'laqat, nintaqgħu one-to-one, insara ta' bixra differenti illi ġildu bejnietom u jajru l-xulxin. U dan fuq bażi tal-Vanġelu għalġieħna, fuq bażi tal-kelma talla, fiex ma naqblux kif infissruha il-kelma talla. Nippersegwitaw li xulxin b'dan il-mod. Fostkom m'għandux ikun hekk għalilna Ġesu, imma sfortunatament xi drabi jkun. Il-persekuzzjoni eżistieħ mhux biss bejn knejjes differenti, imma anke bejnietna eżistieħ tista' tkun bejn parroċċa oħra. Tista' tkun persekuzzjoni anke ta' parruċċani kontra l-kappellan tagħhom, illi jipprova jġib ċerta bidla fil-mentalità, fl-istruttura, fil-liturġija, fiċ-ċelebrazzjonijiet, fit-tħaddim tal-finanzi. Xi drabi rridu l-affarijiet jibqgħu l-istess anke meta mhumiex tajbin, għaliex drajna bl-affarijiet kif nagħmluhom, għaliex drajna bl-affarijiet iduru madwarna u kif xi ħadd jipprova jċaqlaqhom, mbagħad nibdew nippersegwitawh, nibbojkottjawh, nagħmlu bsatem fir-roti, nitkellmu kontrih, niġbru petizzjonijiet kontra tiegħu. Faċilment eżisti illi iva isir anke dan persekuzzjoni interna. Persekuzzjoni li anke tista' tkun eżisti frotta'ira xi drabi. Anke f'komunitajiet tal-lajċi impenjati, komunitajiet tal-reliġjużi, tal-ħajja konsagrata. Ukoll jista' jkun hemm din it-tip ta' persekuzzjoni. Tant qaddisin, patrijiet u sorijiet kunu persegwitati mill-istess ħabhom, patrijiet, sorijiet, gwardjani, superjuri, provinċjali tagħhom stess persegwitawhom. Tant drabi jeżisti. Dinha tiġri wkoll u nerġa' ngħid bħal mett hija sfortuna l-persekuzzjoni fil-familja, hija sfortuna anke l-persekuzzjoni interna fil-Knisja. Mbagħad għandna il-persekuzzjoni li tiġi minn min ma jemminx. Minn nies li għadhom ma aċċettawx il-Ġesu hekk li jridu jippersegwitaw il dawk li huma nsara. Bħalissa fi żminijietna għandna din il-persekuzzjoni anke ta' qtil ta' martri ġodda. B'dak li qed jiġri jeżisti tant insara f'postijiet differenti. U mhux biss dawk li nisimgħu fl-aħbarijiet in-naħa tagħna tad-dinja, hemm tant insara li mhumiex fl-aħbarijiet imma li tiġu maqtula fi żminijietna. U din hija wkoll hija weġa ta' qalb, ma nmulej għalilna li din se tiġri. Dan il-martirju. Dal-martirju kontinwu tal-Knisja. Din l-armata ta' martri li wixja wara Ġesu imsallab fuq dil-lolja tal-Kalvarju. Meta l-Knisja terġa' tgħix il-Golgota tagħha fi Kristu, l-ewwel martri. Aħna eżistijej anke din. Forsi aħna f'pajjiżna f'Malta m'għandniex il-martri tat-tixrid tad-demm, però għandna persekuzzjonijiet oħrajn forsi iktar fini. Il-persekuzzjoni li waqqak għaċċajt, li jridikolaw, li jwarbuk, li ma jtux dak li ħaqqek għax għandek ċerta valuri, għax għandek tmur qudies il-ħadd, għax ma trix ċajta doppju sens, għax ma trix mur f'ċertu ambjenti. Issib dil-persekuzzjoni jeżisti. Sfortunatament tant żgħażagħ faċilment iċedu għal din il-pressjoni soċjali illi ssirilhom. U faċilment quddiem il-persekuzzjoni aħna jista' jkollna żewġ attitudnijiet jew tlieta
jew li nagħmlu l-vendikazzjonijiet li mpattuha, jew quddiem il-persekuzzjoni aħna niċħdu l-fidi, niċħdu il-Ġesu, jew quddiem il-persekuzzjoni aħna nissaħħu. U hawnhekk eżistijaj fej għandna bżonn tant il-qawwa tal-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu eżistijaj huwa preżenti b'mod tant qawwi, huwa hu li wassalna biex nibqgħu fidili lejn Ġesu, biex nissaħħu fil-fidi tagħna bil-qawwa tal-Ispirtu. Huwa hu li jista' jgħinna f'dan. Mod partikolari f'dan it-tagħlim li tagħna Ġesu jgħidilna kif l-Ispirtu Santu se jagħtina x'għandna xi ngħidu. San Mattew jgħidilna dak li ħin stess jingħatalkom u l-Ispirtu jitkellem permezz tagħkom. San Mark jgħidilna tkunu imnebħin mill-Ispirtu. San Luqa jgħidilna l-Ispirtu Santu se jgħallimna x'għandna ngħidu dak il-ħin. Il-punt huwa s-sens ta' dawn it-tliet affarijiet li jitkellem permezz tagħna, jinebbaħna, li jgħallimna li dak il-ħin se jkun magħna. U mhux se jkun magħna jħares, l-Ispirtu talla sejjer ipoġġilna il-kelma tiegħu fuq moħħna, fuq fomna u f'qalbna. Imma għaliex Ġesu jgħidilna qiegħed hekk dell-enfasi li fil-persekuzzjoni sejrin nitkellmu. Ġesu jagħtina dan il-feeling meta naqraw li fil-persekuzzjoni se tingħatanna l-kelma. Jiena naħseb li tingħatanna l-kelma għal żewġ raġunijiet. L-ewwel waħda għalina stess. San Pawl jgħid li l-kelma Talla hija bħal xabla li taqta' miż-żewġ naħat. Iż-żewġ naħat tax-xabla waħda huwa n-naħa tiegħek u l-oħra ta' quddiemek. Mela il-kelma li l-Ispirtu Santu jagħtina l-ewwel tinfet lilna biex imbagħad tista' tinfet il-persekuturi tagħna. Mela l-ewwel ħaġa li qed naraw eżisti hawnhekk li aħna rridu niddependu fuq l-Ispirtu. Qiegħed magħna. Xi kultant jaqbduk f'mument jirridikolawk li qas tkunx qed tistennih u ma tafx kif taqbad iġġib ruħek, itlob lill-Ispirtu Santu. Itolbu dak il-ħin. Jagħtik id-dawl, inebħek, jalmek, jagħtik il-kelma. Il-ewwel ma trid tmisslilek. Din mhix biex toħroġ ta' hero quddiem persuni oħrajn u jgħidu kemm inti bravu. Imma din il-kelma li tmiss il-qalb tiegħek biex tibdel lilek f'dawk iċ-ċirkostanzi ta' persekuzzjoni biex inti ssir tiġbaħ aktar il-Ġesu, biex inti tingħaqad aktar mal-mulej fil-ħajja. Biex inti rċievi l-qawwa tkun tiflaħ tgħaddi minn dak li għandek tgħaddi. Imbagħad il-kelma li tingħata wkoll mill-Ispirtu fil-mumenti tal-persekuzzjoni hija l-kelma li tagħmel minna xhieda ta' Ġesu. Hawnhekk jiġini f'moħħi pereżempju Stiefnu. Il-waqt li kien qed jiġi persegwitat u maqtul, l-atti tal-Apostli jgħidilna li Stiefnu kien mimli bl-Ispirtu Santu u beda jitkellem. Beda jirrakkonta l-ġraja tas-salvazzjoni, mbagħad jurihom huma fiex naqsu. Għallhom intom li dejjem tieqfu lill-Ispirtu Santu. Ma Stiefnu eżisti ikun xut waqt li qed jiġi persegwitat. Ikun xut ta' dak li għamel Ġesu għalina, li miet għalina u li għamel mewt. Mela il-kelma li jagħtina l-Ispirtu quddiem dawn il-persekuzzjonijiet kollha li għamilt referenza lihom hija biex issostni lilna immanka biex tagħmel minna xhieda tal-mulej Ġesu. U dan huwa l-Ispirtu li bih aħna rridu ngħixu eżistijaj kull għamla ta' persekuzzjoni fil-ħajja tagħna bħala Knisja. Il-persekuzzjoni eżistijaj tiġi sabiex aħna nevanġelizzaw. Ma tiġix biss biex aħna nitqazzu, ma tiġix biss biex aħna niġu purifikati, ma tiġix biss biex iġġarrab il-fedeltà tagħna lejn Alla u nibqgħu fidili lejh sal-mewt sa tixri ta' demna jekk hemm bżonn. Imma tiġi wkoll u fuq kollox biex aħna inwasslu lil Ġesu. Biex aħna nkunu xhieda ta' Ġesu. Niftakru l-Ispirtu Santu l-kelma li jagħtina kif rajna drabi oħrajn
mhijiex il-kelma li jivvintaw, imma għalinna Ġesu l-Ispirtu jfakkarna dak kollu li għalinna Ġesu. Bla dak il-ħin l-Ispirtu Santu eżistijaj, se jirpoġġi fuq qalbna fuq fomna l-kelma ta' Ġesu. Ħalli aħna nkunu xhieda tiegħu. San Pawl diversi drabi eżistijaj għex il-persekuzzjoni li kien jgħaddi minnu f'dan l-Ispirtu, li kien jieħu opportunità minn momenti ta' persekuzzjoni biex ixandar lil Ġesu. Propju qabel ma jispiċċa għand Ċesari u jispiċċa maqtul Pawlu, jgħaddi minn dan il-moment fejn, propju qabel ma jiġi Malta, fejn jgħaddi minn quddiem biex ngħidu hekk qrati differenti, Sultan Agrippa, Festu. U hemmhekk Pawlu jieħu l-opportunità ta' din il-persekuzzjoni li għaddej min naħa tal-Lut, sabiex ixandar u jipritka lil Ġesu. Anka fl-ittra tiegħu il-Filippin jgħidilna din il-ħaġa li dak li huwa għadda minnu sewa sabiex il-Vanġelu jixteret aktar. Ġifieri il-persekuzzjoni tiegħu ispirat anka l-oħrajn biex imiddu idejhom u jkompli jxandru l-Vanġelu. U din hija ħidma tal-Ispirtu Santu għax aħna qudiem il-persekuzzjoni b'mod naturali jew nitilqu l-fidi, allura nipproteġu lil nfusna billi niċċidu l-Kristu, jew nkella mpattuha nirritaljaw dak kull istintu tagħna. Immija biss il-forza l-qawwa tal-Ispirtu li qudiem il-persekuzzjoni tista' aħna nikbru u aħna nevanġelizzaw. Fl-aħħar mill-aħħar isisti jiftakru ħaġa li l-Knisja fil-bidu tagħha Ġesu għalinna li meta jġi fuqkom l-Ispirtu Santu Atti 1:8 intom tirċivu l-qawwa tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Ludija, fis-Sammarija satru fl-art kollha. Min post tal-ieħor, Ġerusalemm, Ludija, Sammarija satru fl-art kollha. Tafu kif il-Knisja iċċaqalqet minn post tal-ieħor fl-Atti tal-Apostli meta kienet ippersegwitata. Ġesu qal innek persegwitawkom f'belt morru f'oħra. U l-Vanġelu hekk jinxteret bil-qawwa tal-Ispirtu u jinxteret bil-persekuzzjoni. U aħna di għandna bżonn naċċettawha eżistijaj. Irridu narfuha. Forsi fajnina ma nifhmuwiex b'dak li hu loġiku. Però eżistijaj is-Salt Natallek tikber. Għaliex is-Salt Natalla tmiss madnub. Tmiss ma' dnub tal-umanità, tmiss ma' l-ħażel li hemm fil-bniedem. U l-bniedem quddiem Ġesu Kristu jerġa' jiċħdu tant drabi. Imma Alla fl-imħabba u l-ħnina tiegħu jirbaħ iċ-ċaħda kull darba. Allura nixtieq nagħmlilkom kuraġġ eżisti qabel ma nagħlaq dil-katakezi. F'kull għamla ta' persekuzzjoni li forsi għaddejjin minnha fil-familja, fiż-żwieġ, fil-beberiji, fuq il-post tax-xogħol, fil-parroċċja, f'komunità reliġjuża, f'komunità tal-lajċi. Itolbu l-Ispirtu Santu jagħtikom il-kelma tiegħu, jagħtikom il-qawwa tiegħu. Taħlux ħin u enerġija, taħlux ħsibijiet u taqlu l-muħtakom. Taraw kif ħadd argumentaw, kif ħadd erbħu se tgħidu. Ġesu għalina l-Ispirtu se jnebbaħkom. Striħu fuq l-Ispirtu Santu. Itolbu lill-Ispirtu Santu. Huwa l-kumpan tagħkom kif diversi drabi qedtilkom jien l-Ispirtu Santu nsejjaħlu l-kumpan inseparabbli tiegħi. Ma nistax ngħaddi mingħajru. Għandi bżonnu il-ħin kollu fil-mixja tiegħi. Irrid ngħix fih fl-Ispirtu m'hemmx triq oħra. Għandna bżonn l-erf tiegħu. Jurina u meta għandna nisktu, jurina u meta għandna nitkellmu, jurina u meta għandna naġixxu, jurina u meta m'għandniex naġixxu. Aħna ma nistawx ngħixu mingħajr l-Ispirtu ta' Alla. Ma nistawx. Għalhekk itolbuh eżistijaj, ixini kull tbatija, kull għamla ta' persekuzzjoni. Ħalli jkun jista' jakkumpanjakom f'din il-mixja u jagħtikom il-qawwa u l-kelma tiegħu ħalli f'Ġesu toħorġu dejjem rebbiħin. F'dan l-Ispirtu eżistijaj nistedinkom sabiex tinaqdu magħna għal-laqgħa ta' talb ejjowandi, għal-laqgħa ta' talb u evanġelizzazzjoni. Laqgħa li mmexxija darba fix-xahar jien Father Hayden flimkien mal-Apostli Franġiskani ħalli fiha nkunu nistgħu
verament ninfettħu għal-qawwa tal-Ispirtu Santu li jrid ilaqgħana ma' Ġesu biex il-Ġesu aħna insiru nafuh b'esperjenza personali. Il-laqgħa li jmiss sejra tkun il-ġimgħa 20 ta' Frar fis-7:30 ta' filgħaxija fil-kripta ta' San Bastian ħal-Qormi. Il-Knisja ta' San Bastian ħal-Qormi taħt għandha kripta vera ħelwa ħafna biex niftehmu sa' knisja taħt l-art. Komda ħafna ġili għamilna laqgħat hemmhekk fejn nistħossuna wkoll miġburin flimkien madwar il-Mulej Ġesu, ħalli hemmhekk ikonna din iċ-ċelebrazzjoni ħajja fejn aħna nistu verament ninfetħu biex nintaqgħu mal-Mulej Ġesu. Ġesu li jrid ifejqek illum, Ġesu li jrid ikompli għalmek, Ġesu li jrid jaħfirlek, Ġesu li jrid jagħtik ħajja ġdida. Għalhekk ejjew il-ġimgħa 20 ta' Frar 7:30 ta' filgħaxija fil-kripta ta' San Bastian ħal-Qormi. Ejja intu ġib il-ħadd ieħor miegħek, mhu speċjali anke kielek il-bot minn Ġesu mill-Knisja. Taqtax qalbek, anke qiegħed f'sitwazzjoni forsi mhix eżattament skont il-kelma tal-Alla, skont it-tagħlim tal-Knisja f'ħajtek. Ejja, dan huwa mument biex int tiltaqa' ma' Ġesu jew aħjar tħalli lil Ġesu jiġi jiltaqa' miegħek u jħobbok u jerfek u jaqilek u jfejqek u jagħtik tama u ferħ ġdid fil-ħajja tiegħek.